the storm. Channel your waves to chase me once more. Carry on, carry on, carry on. No honor in sleeping with the saints. Il-DJ Superstar Steve Aoki ġej Malta. Aoki ser ikun qed jagħlaq il-kunċert tal-Isle of MTV li ser isir f'pajjiżna nhar it-28 ta' Ġunju li ġej. Huwa ser ikun qed jingħaqad mar-rapper famuż mondjali Wiz Khalifa u l-kantanta Jazz Glynn li aktar kmieni din is-sena tħabbar li se jkunu qed iżuru pajjiżna għal dan il-kunċert. Let's go alive! Steve Aoki huwa mużiċist Amerikan tal-Electro House. Huwa kollabora ma' ċelebritajiet famużi bħal will.i.am, Afrojack, LMFAO u Laidback Luke. Huwa partikolarment magħruf għal remixes bħal dawk ta' Kid Cudi. L-aktar diski li Aoki huwa magħruf għalihom u li huma popolari ferm maż-żgħażagħ huma Warp, Turbulence u Boneless. Din hija l-10 sena konsekuttiva li dan il-kunċert ser jittella f'pajjiżna f'kollaborazzjoni mal-MTV u l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu.